تبقى لدي ديني محبتي سكنت الوديد. في الاسم tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Bdejna Randan mixja qaddisa u dan huwa l-ewwel ħadd. Aħna l-koll ngħaddu mill-prova u Ġesu għadda qabilna il-ħadd tat-tentazzjonijiet. Ejjew nidħlu għal din l-Ewkaristija. Intom li qegħdin hawnhekk fil-qrib imma ħafna oħrajn li qegħdin il-bogħod. Billi nindunaw kemm Alla jħobbna. Dirajh miftuħa fuq is-salib biex ikompli jgħajat għandi laċċ biex inti tkun tista' tixrob il-ħnina tiegħu. Il-koll aħna feruti minħabba dnub. Maħniex perfetti u Ġesu qed jiġbidna lejn qalbu bħalissa biex nagħmlu din il-mixja. Nidħlu fi ftit skiet fil-bidu tal-quddiesa, nindunaw minn aħna u nħallu l-Ġesu jfejjaqna, jaħfrilna, ħuti, narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt mirijiet. Ħtija tiegħek, bl-akbar ħtija tiegħek. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. U Alla li tista' kollox. Bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan, għatina li nifmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu. U bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Mosè kellem il-poplu u qal il-qassis imbagħad jilqa' minn idejk il-qoffa u jqiegħda quddiem l-artal tal-Mulej Alla tiegħek. Inti imbagħad tajtek quddiem il-Mulej Alla tiegħek. Missieri kien minn Aram jiġġerra minn post tal-ieħor. Imbagħad niżel l-Eġittu u għammar hemm. Żgħir kien il-għadd ta' niesu, iżda hemmhekk sar poplu kbir, qawwi u kotran. L-Eġizzjani ħaqruna, aksuna, qabbewna b'xogħol iebes. Imma aħna għajjatna lil-Mulej, Alla ta' missirijietna. U l-Mulej sama l-għajta tagħna. Ra it-takkis u d-batija u d-wejjaq tagħna. U ħarriġna l-Mulej mill-Eġittu bid qawwija, bidrieħ merfuħ, biża' kbir, b'sinjali u beġubijiet. U daħħalna f'dan il-post tagħna din l-art, art nixxi, ħalib u għasel. U issa ara, jiena ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int, Mulej. U int tqiegħdu quddiem il-Mulej Alla tiegħek u tadura lill-Mulej Alla tiegħek. Il-kelma tal-Mulej.
Għas-salm responsorjali nwieġbu kun miegħi mulej fid-dwejja. Int li tgħix għall-ken tal-għoli, li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Ejt lil mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi, jien fik nittama. Flimkien? Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu hu jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. Flimkien? Fuq idejhom jerfawk li ma taħbadx ma xi ġebla riġlek, fuq l-iljuni u l-lifa int timxi, ferħ tal-jun u serb int tirfes. Flimkien? La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la qara f'ismi jiena nħarsu, u jsejjaħli u jiena nwieġbu, miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu, neħilsu u nerfalu ġieħu. Flimkien? It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani, Ħuti. Xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk, f'ommok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi illi aħna nxandru. Għax jekk inti tistqar b'fommok Ġesu u l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti jissalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqar b'xuftejh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid: kull min jemmen fih ma jintilifx, ma hemmx għażla bejn Ludi u Grek u s-sit ta' kulħadd u għani ma' daw kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva, il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, iżda b'kull kelma illi toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu raġa lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn, u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-xitan qallu: jekk int binalla ejt il-dal-ġebel isir ħobs. Wieġbu Ġesu: hemm miktub il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu floli u rieħ saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan: natik is-seta fuq daw kollha bil-glorja tagħhom, ukoll jekk ngħatat lili, jien nagħti għal min irrid. Jekk tinxteħed tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu qallu: hemm miktub lill-mulej Alla tiegħek adura u lilu biss aqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju qallu: jekk int binalla, inxteħed minn hawn għal isfel. Fl-Iskrittura hemm miktub: lill-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa. Fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla.
wieġeb Ġesu u qallu jingħad iġġarrabx lill-Alla il-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull bniedem fil-ħajja tiegħu imma l-iktar x'in jidħol fis-sens fir-raġuni jinduna li se jkun hemm ċirkustanzi, ġrajiet jew affarijiet li għadduh minn prova, qisu jkollok challenge inti b'dak li tgħaddi minnu, b'dak li tġarrab, b'dak illi aħna ikun hemm minsub għalina, jien ngħid kelli ngħaddi minn da kollu. Kelli ngħaddi minn dan. Il-Qaddies Malti San George Preka. Lin-nies l-iktar lis-soċi kien jgħidilhom isma' waqt il-prova kollox. Għax kaptan ta' bastiment, meta juri li hu kaptan waqt il-bnazzi biss jew waqt il-maltemp ukoll. U biex jurina illi waqt il-maltemp mhux se jħallina waħdu, Ġesu wara 40 jum u aħna qegħdin f'mixja ta' 40 jum li jfakru mhux biss it-tentazzjonijiet fid-deżert imma wkoll l-40 sena li l-poplu għamel biex għadda mill-jasar għall-art imqazza, għall-art li tnixxi ħalib u għasel, l-art imweda. Din l-esperjenza ngħaddu minnha l-koll kemm aħna. Imma jekk għadtu attenti fl-aħħar tal-Vanġelu hemm miktub ix-xetan ħallih. U ħallih għax ikkumbattih bil-kelma talla. Sa ma jarġa' jsib iċ-ċans u jerġa' jiġi. U x'kien ġie? Ġie x'imkien fuq is-salib. U jekk tiftakru dawn it-tlet challenges li kellu fil-bidu jerġa' jsibhom ma' wiċċu fl-aħħar. Meta l-sienu nixef daqs ċaqufa. Meta l-aħħar qatra ta' demmu qed jagħtijinna. Meta kulħadd jirredikulah, jitħaq bih u ommu taħt is-salib flimkien mad-dixxiplu l-maħbub. U dak il-ħin xejdulu s-soldati, xejdulu dawk li salbuh, xejdulu l-qassisin il-kbar, jekk kint li bentalla. Jiġifieri, aħna ma rridukx tibqa' dak li jint. Imma jekk kint inżel minn hemm. Din hija kwistjoni ta' identità. U allura tliet tentazzjonijiet jolqtuna fil-laħam il-ħaj. Il-lejla. Ix-xitan, il-qarrieq, il-ħażin jgħidilna hekk, jattakkana fuq il-ġuħ, il-but, il-bżonn li jien inkun maħbub mifhum mill-quh. Il-ġuħ jew l-għaċċ, li jien għandi bżonn, il-bżonnijiet tiegħi. U għax jafni jsibni fuq seq waħda u jattakkani. Għamel li dal-ġebel isir ħobs. U qallu, inti ma tafx hemm miktub li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem. U hawnhekk tafx qed jurina quddiem l-eżiġenzi biex nissodisfaw ġisimna, għajnejna, il-passjonijiet tagħna. Hekk illum Ġesu qed jgħid lill-qarrieq lix-xitan hemm ikel ieħor. Hemm qawwa oħra li Michael sabdan li jagħmel ir-rieda tal-Missier hawn jien anki fuq is-salib. Kien jgħidlu għaliex abbandunajtni
għaliex tlaqtni, imma mbagħad qallu fidejk jinnerħi ruħi. it-tentazzjonijiet tal-but, tal-istonku, tal-passjonijiet, tal-karriera, kif aħna għaddejjin traxnati, mhux qed iħalluna nisimgħu. Għax fader ma għandix ġejjin l-eżerċizzi, il-kelma ta' il-quddies, bliema ikel ħażhom, x'inġiet il-prova, arawh. It-tieni tentazzjoni. Ix-xitan ħadu floli. U rieħ is-saltniet qed tarawhom dawn, natik is-seta, il-power. Il-qawwa mhix tax-xitan. Il-qawwa hija ta' dan ir-raġel li mar bl-Ispirtu Santu mimli. U hija tal din it-tentazzjoni, jinżel adurani u natik li trid. Qallu l-qima lill-Alla biss tagħtiha. Jiġifieri, tibdilx l-irwol ta' ħajtek. Ittellax fuq il-pedestal li dnub u tixħet il-virtu it-tajjeb taħt it-tapit. Għax tkun qed taqleb kollox taħt fuq u tgħid power. M'għandix bżonn Alla. Aħna nemmnu fil-but, fl-istonku, f'dawn l-4 ijiem, imbagħad wieħed jara. Le. Il-qawwa qiegħda għandek, imma inti għaddejta lili. U inti bil-qawwa rbaħt biex ħininfaħt dak in-nifs mejja l-rasu rat in-nifs, ir-ruħ, l-aħħar nifs rat l-Ispirtu Santu biex jien u int ma mmorrux bidejna fidejna. Imma qudiem il-qawwa tax-xitan tal-oħrajn il-ħażin, id-dnub, dak kollu li hawn madwarna, ġewwa fina jkollna dik il-qawwa. Is-seta. Mhux fuq il-ħażin li nista' nagħmel b'emili, imma fuq lilek li ma trix tħallini nagħmel it-tajjeb u ngħix fit-tajjeb u jkollha qalbi fil-paċi l-aħħar waħda. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm minn Mark titla' naħa qisu kampnar il-pinnaklu, il-quċċata tat-tempju, qallu issa nxteħet minn hawn. Hemm miktub l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ksiebek sew, jerfgħuk. Poġġi l-fiduċja f'affarijiet oħra, le m'intix ħajġrilek xejn, m'intix ħatitfarrak. U jurina l-affarijiet sbieħ ix-xitan, ileqqu. Mhux koroħ kieku jidher xitan ikraħ kif impinġuh fuq l-istampi dritt ngħidlu leħi joqgħod hemmhekk, ħallini, imma lilna jpoġġilna s-sabiħ. U aħna nemmnu imbagħad iwaqqaqna fit-tentazzjoni li kull ma jleq huwa deb, imma intom tafu li mhux kull ma jleq huwa deb. Hawnhekk Ġesu qed jgħidlu jien impoġġi t-tama tiegħi. Mhux fl-affarijiet tad-dinja, mhux fin-nies tad-dinja, mhux fil-ħażen tiegħek, mhux fil-makakkerija tiegħek. Impoġġi il-fiduċja tiegħi fejk, missier li tant ħobbni. Dawn kienu 3 tentazzjonijiet imma Ġesu ġie pruvat ħajtu kollha u anke jien u int. Sa ma niġu għall-mument l-iktar importanti. Jekk int li bent Alla. Fil-bidu tal-Vanġelu 3 darbiet. Fuq is-salib 3 darbiet. Insa min int. Għażel id-dnub biex tinsa żbuħija tiegħek, hekk jgħidlek ix-xitan. Għażel nuqqas ta' paċi, ħalli tara kif ma jkollokx paċi fil-qalb tiegħek jekk taqa' t-tentazzjoni tax-xitan. Aħseb li kollox il-qawwa u s-seta u l-affarijiet ta' did-dinja u tara kif issib darek mal-ħajt illum jew għada. U x'innaddim il-prova kif għadda hu Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Għax jien li bent Alla fidejk missier jinnerħi ruħi. U għax aħna wlied ejjew ma naqtgħux qalbna. Ħanoħorġu minn hawn ikollna l-provi. Kulħadd minn m'għandux salib għandu domna, imma inti
Taf li bdejna l-mixja tar-randan, iqaf, għamel check-up. Kif taqlaq għal d-dar, jew biċċa nġenji, biċċa karozza, biex tkun taf fejn hemm il-ħsara. Issa l-mument li tagħti service, il-saħtek spiritwali, il-ħajtek li hija mżejna bil-magħmudija, id-demm li naddaf il-ħażen tiegħi u tiegħek. U fl-aħħar mill-aħħar x'ninduna jien xi nkun qed inqalleb u nneħħi dak li hu ħażin bil-qawwa t'Alla. Ninduna li Ġesu diġà rebaħ u ma jridx li x-xitan jirbaħni għalih għax b'demmu, b'salibu, bil-ħnina tiegħu fdina u salva. Lilej, iwa lilek. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala jissema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna, għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel l-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, ġej mill-missier u mill-liben, li huma jum imweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u tkellem fhom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, istaqar magħmudija waħda l-maħfra tad-nubiet, stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Forsi tgħid ħammur sal-Knisja, forsi jedna ħammur nisma' qudiesa. Mhux aħna biss għażilna li niġu, għażilna hu. U l-fatt li qegħdin hawn u issa ħanitolbu t-talba tal-poplu għax l-Ispiritu Santu qed jgħaqqadna. Nitolbu għall Papa Franġisku li qed iwasslilna l-messaġġ mis-sodda is-salib tal-mart u l-anzjanità. Għattiħlajnuna mulej f'dan il-moment ta' provi għal-ruħ u għal-ġisem biex jibqa' maqut miegħek kull nifs u kull taħbita ta' qalbu. Nitolbu. Ġimgħa importanti kemm dik li għaddiet u kemm dik li ġejja għall-paċi. Hekk jew nitolbu għall-paċi fid-dinja, l-aktar il-potenzi l-kbar, id-deċiżjonijiet tal-kbar li minnhom isofru wkoll iż-żgħar, il-paċi fil-familji, il-paċi fil-qlub. Nitolbu ismana. Ir-Randan iġib ħafna grazzi bħalissa u żjara tal-Kurċifiss meqjum fil-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani fil-Belt. Jien nista' ngħidilkom kemm ġejt qed isir u sar. Hekk il-bieraħ sigħat ta' qrar. Hekk tinduna li dak il-kurċifiss mimli ġrieħi jerġa' jniżżel idejh biex ifejjaq il-ġrieħi tagħna, veri illum il-weġġat tagħna. Dak huwa l-miraklu li jsir tapinu u jsir kull meta aħna nersqu għal fejqan is-sagrament tal-qrar. Nitolbu biex ir-Randan bil-prietki, bismih tal-kelma talla, iwassal ħafna nies għas-serħan u l-fejqan. Nitolbu għal-mejtin, dawk li tilfu l-xi ħadd ta' għażiż, il-benefatturi tas-santwarju. Ejjew nitolbu għal xulxejn. Il-Madonna ġabitna hawn, ma ħarbietx quddiem
l-iktar sija jibsa baqgħet hemm. U għax ma ħarbietx ħatibqa' magħna. Għalhekk minn das-santwarju l-Madonna dejjem tgħid ejja, mhux itlaq il-barra, ejja, u llejla ġibdet il-qalbna. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. It-tamajna Henna lina mulej Tali modi Nalina mulej Nalina It-tolbu hu tibġi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna nofrulek kif jixraq das-sagrifiċċju ħalli bih inqazzu dan iż-żmien qaddis tar-randan imqaddes bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art. Bis-sam tiegħu qaddes l-għamla ta' takkis. Bir-rebħ tiegħu fuq il-qerq tax-xitan għallimna nwarbu il-ħmira tal-ħażen li titrabba ġewwa fina. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej jintlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Vanajid, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba mal-Papa Franġisk
l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, għandna l-Ġesu. La Ġesu għamana x'jista' jkun kontra tagħna, laqqas ix-xitan. Ma rebaħlu l-Kristu u r-rebħa ta' Kristu fuq ix-xitan hija wkoll ir-rebħa ta' Kristu fuq id-dnub u fuq il-mewt. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna llum bħalma naħfru minnu għati għalli. Eħlisna mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi, tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Nibqgħu bil-wifqa jekk jogħġobkom sal-ħin ta' tqarbin. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna l dilikla tal-ħaruf mulej. Soqlix dit. Ejt kellim. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen fik li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa,
irrid inħobbok dejjem iżjed. Alla tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfir li, Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu mument ta' skiet, ekku nindunaw kemm Ġesu iħobbna. Ma jrid li ħadd minna jaqa' u jibqa' maffeċ quddiem it-tentazzjoni li jkollna kuljum iktar minn darba. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nitolbu taqrbinna mulej blikel tas-sema bih nitħeġġu fil-fidi u nissaħħu fit-tama nitqawwew fl-imħabba. Allimna inħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobb sħaj u li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Illum ħanitlobkom titolbu wkoll għalina u fit-tlet Ave Marijiet li ngħidu fl-aħħar il-Madonna fejn nitolbu għall-intenzjonijiet ta' kull wieħed u kull waħda minnkom
imma ta' tant nies illi qegħdin lil minn xtutna jew li qegħdin l-isptar jew fil-faċilità korrettiva u jgħidulna itolbu għalina. Itolbu wkoll għall predikaturi, jiġifieri dawk is-saċerdoti jew patrijiet jew lajċi illi jwasslu l-eżerċizzi. Hekk nixtieq li żommuna fit-talb għax isir ħafna ġejt. Din il-ġimgħa se nkun nippriedka fir-rotunda tax-Xewkija fis-6 nieqes kwart u fis-7 ta' filgħaxija fil-Knisja Arċipretali tal-Qala għal dawk li jsaqsuna u dawk li qegħdin isegwuna u jkunu jridu jisimgħu jew jixtiequ jiġu jisimgħu ġimgħa 5 ijiem ta' kelma talla li twassalna mbagħad għal dażmien tal-Għid Imqaddes. Hawnhekk ikun hawn servizz ta' qrar kuljum bejn is-7:30 u n-nofsija u s-1:30 u anke s-7 ta' filgħaxija. U kull nhar Terba u s-Sibt fit-8:15 ikun hawn it-talb tas-salmi. Billi hawn iż-żjar tal-Kurċifiss, il-Kurċifiss mirakulus, għada s-santwarju hawnhekk mhux se jkun miftuħ wara nofsinhar, jiġifieri m'hawnx quddiesa tal-5, jekk għandkom xi familjari li soltu jiġu hawnhekk biex ma jsibux il-Knisja magħluqa u jibqgħu bla quddies għaliex fil-knejjes kollha ta' Għawdex għada mhux se jkun hemm quddies bejn bejn l-4 u s-7. Intom li tixtiequ tiġu għada għajn silem il-pellegrinaġġ jitlaq mill-Knisja ta' Sant'Antni, il-Patrijiet Franġiskani u mmorru fil-pjazza ta' Għajn Silem. Kollox jibda fl-4 ta' wara nofsinhar. Jekk hawn min għandu xi trabi biex nippreżentawha u nies oħra li tixtiequ tidħlu ħalli nitolbu wkoll għar-rebħ tal-indulġenza idħlu fil-kappella wara l-barka tas-saċerdot. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mija l-mulejji, perché ti posti nisa, impirek il-frota ġufija Ġesu. Perché ti posti nisa, impirek il-frota ġufija Ġesu. Vuċi waħda flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.